Matul il-ġurnata l-Assoċjazzjoni tat-Tobba il-MAM talbet laqa urġenti ma' deputat Prim Ministru Chris Fearn wara li aktar kmieni din il-ġimgħa tabib Kenneth Grech tneħħa mill-kariga tiegħu fih dan id-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendi din il-mossa bl-iskuża tkun li l-konsulent ma tkeċċix iżda tneħħa mill-kariga. Kif tiġġustifika dak li ġara li għamiltu l-Kenneth Grech? Diġà tajt kumment dwar dan, diġà spjega id-Deputat Prim Ministru saret kien hemm ukoll stqarrija li nħarġet mill-Dipartiment tas-Saħħa noqgħod ma' dak li ġie spjegat diġà. Qalu fost oħrajn li dan kien transfer vendikattiv. Assolutament le huwa xprunat minn eżiġenza tas-servizz. Kenneth Grech tneħħa f'dak li l-UHM qed tiddeskrivi bħala transfer vendikattiv wara li ta' pariri lill-Gvern biex ikun kawtu ma jiftaħx l-iskejjel mal-ewwel wara l-festi tal-miliet. Il-Union qalet li dan it-transfer seħħ mhux għax il-konsulent kien żbaljat imma għax hemm min mhux kuntent bil-pariri tiegħu. Bil-Prim Ministru issa spiċċa daru mal-ħajt u ma jistax jibqa' jiċħad il-fatti. Tant li qed jipprova jivventa kull forma ta' ġustifikazzjoni. Assolutament m'hemm ebda forma ta' vendikazzjoni. Dan il-parir però ma jfetux l-iskejjel. Xi pariri ingħataw jiena naturalment inħalli f'idejn l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika jien b'ebda mod qatt ma ntħalt ma dak li jgħidu l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Il-UHM qed tgħid li din il-manuvra ma tawgurax tajjeb għaliex din l-attitudni twassal sabiex kull ħaddiem jew professjonist li jokkupa kariga pubblika jista' jisfa' meddet jekk jesprimi opinjoni li mhux bil-fors tinoġob. Waqt il-programm Net Live, it-tabib Grech kien deskritt minn Martin Balzan, il-President tal-MAM, bħala pilastru fis-saħħa pubblika, tabib li għandu r-rispett ta' persuni awtorevoli mhux biss f'pajjiżna iżda anke lilin. Wara xahar minn Gawxi hemm 40 tabib sew jaħdmu fuq il-pandemija. Issa dawn l-40 tabib jirrispondu iva għal xarmejn, imma l-koordinatur, jiġifieri min jara jqassam ix-xogħol speċi li żjed bniedem dynamo li jara li kollox miexi kif suppost huwa Dr. Kenneth Grech. Qisu fil-futbol il-number 10, il-midfielder li jmexxi t-tim. Jiġifieri huwa bniedem li anke għandu reputazzjoni internazzjonali, jiġifieri da fil-Kummissjoni Ewropea ġie appuntat chairman ta' diversi kumitati. Wara li sar magħruf li l-Gvern kien tajjar li tabib Grech mis-saħħa pubblika kienu diversi l-entitajiet li kkundannaw din il-mossa xejn dinjetuża fosthom l-Assoċjazzjoni tat-Tobba tas-Saħħa Pubblika, l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, il-Malta Health Network, is-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija kif ukoll il-Partit Nazzjonalista li l-koll ikkundannaw dan l-aġir tal-Gvern.